Saf il-missirijiet Maltin u Awċin zdidlom il-Petern il-Lif minn jum wieħed għal-10 tijem. Dan fisser illi sekunu jistaw għattu aktar zmin mal familja partikolarment ma' tarbija li tkun għada kem twildet minn aktar xkil. Il-Membru Parlamentari Ewropew David Kaza, li kien il-Nogazzjatur ewleni tal-Parlament Ewropew, għadrittiet il-ġodda tal-Familji, sa illi dawn id-drittijiet se jirriżultaw f'bilanċ aħjar bejn ix l-ħajja privata u jtejbu l għaljanza bejn il-maraw ir-raġel. Ma dan kollu li d-direttiva li se hija il-minimu u esprima li xtaq jara aktar inizjattiva minnaħa tal-gvern għax il-familji tagħna żgur il jakħaw. Nam fil-waqt li insista li huwa ta' dispjaċir illi drittijiet li setgħu ġew implementati sa mill-2019 il-gvern Malti stenna ta' snin kollha biex jagħtihom lill-familji Maltin s Intant każa sprima tħassib tiegħu dwar kif il-miżuri l-ġodda se jkunu finanzjati wara l-2023. Wara il l-gvern ħabbar s settur privat se jkun involut fil-finanzjament tal-miżuri. Wasa li hemm bżonn ta' aktar dettalji dwar kif din il-liġi Ewropea se tkun qed tiġi implementata f'pajjiżna.